Attualment Malta m'hawn ħadd jew m'hawn l-ebda kwalifika uffiċjali illi tikkwalifika l xi ħadd biex jibda jaħdem fil-payroll. Tgħidli ma mhux l-accountant eżatt. Imma jekk tara Chartered Institute of Accountants, payroll ma jistudjawx. Mhuwiex fl-iskop tal-li tkun accountant jagħmel l-accountancy. Payroll hija xi ħaġa oħra. L-accountant jaf jagħmellek il-payroll biex jaqdik. Bir-rispett kollu hemm minnhom li attwalment jifmu u jafu x'huma ma jagħmlu, ma jfissirx li għax għandek accountant, l-accountant huwa kwalifikat. Ġifieri il-payroll huwa lakuna għalih illi fil-fatt meta nitkellmu ma' kumpaniji li huma daqs iktar kbar. Inta aħna fl-ispazju hemm nies differenti għandek l-employer iż-żgħir illi kultant jiżattat jew jipprova jifhem u jagħmel l-affarijiet hu. Ġieli qed jafdaħħa mal-accountant li qed jgħinu. U mbagħad kumpaniji kbar għandhom it-timijiet li huma in-house. Imma dak insibu li Malta m'hawnx hawn min jispeċifika fil-payroll, però mhux neċessarjament b'kwalifikazzjoni speċifika għal fejn għax inti għandek daqqa jaqa' taħt il-finance, għax il-finance jaf x'inhu jagħmel in-numru ma jafdaħhomx għand ħadd ieħor. Meta tal-finance il-payroll jara ħdejjed. Il-payroll jagħtih lil tal-HR. Li tal-HR, ovvjament jaf l-affarijiet tal-HR u qed jaħdem il-pagi, ma jfissirx illi huwa mħarreġ daw il-liġijiet kollha u ovvjament hemm courses individwali li wieħed jista' jieħu sabiex jitgħallem iktar, però mhux bħal meta tajt xi ħadd kwalifika ta' accountant jew xi ħadd ġab degree f'xi ħaġa. Hemm korsijiet individwali li ġast ituk il-biċċiet u l-informazzjoni biex inti taħdem. Ġieli kontemplajt x'għandu bżonn isir fl-iskejjel biex nibdew għal-inqas meta noħorġu mill-iskola jkollna naqata pedament, jiena meta niftakar meta bdejt jiena kważi minn dejjem kont self-employed l-ewwel. Spex ta' mbagħad f'daqqa waħda tintebaħ mint minn għalek li sejjer tajjeb u mbagħad f'daqqa waħda tirċievi kont minn għand din naf tal-vat għandha da jaqsmek. Kollha sorpriżi fir-realtà. Da jitħallas, da wkoll m'għandix flus. Okay. Mhux sorpriża sabiħ ovvjament, imma Le, niftakar l-ewwel darba li ċempilli l-accountant għalli issa dan di għandek accountant men ta' zokkor għalli John poġġi bil-qiegħda. Poġġi bil-qiegħda. Kien jafu kemm kelli flus, kollox kien jaf minn għalli jiena għalli għandna 4,000 hemmhekk fil-kont minn għalli sejjer tajjeb. Għalli poġġi bil-qiegħda. Tlu għalfejt, le, ħjert poġġi. Somma, mbagħad skoprejt li kelli nagħti xi 3 darbiet iktar milli kelli flus fil-kont. Mela, tlaqna?